Serħan il-moħal dawk li ma jafux meta se jkollhom l-uliet bidliet ġodda fis-servizzi tal-IVF. Issa persuni li għandhom bejn 18 u l-34 sena se jkunu jistgħu jiffriżaw il-bajt tal-ovari u l-isperma biex tagħti ċans lil persuni u koppji jkollhom it-tfal aktar tard fil-ħajja u jippreservaw il-fertilità tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela spjega li dan is-servizz se jiżgura investiment fil-futur. Fl-istess waqt spjega li medikament aktar kemm isir l-ifrisar qabel aktar aħjar. Importanti min irid jirrikorri għal dan it-tip ta' servizz aħjar jaħseb kmieni u aħjar li ovvjament jieħu ħsieb is-saħħa sesswali tiegħu. Ir-raġuni hi anke infezzjoni waħda ta' tip ġinekoloġiku tista' tnaqqas ħafna ir-rata ta' fertilità f'dik il-persuna. Dr. Bela spjega li minkejja l-ifriżar il-kwalità ma tiġix affettwata. L-ifriżar ismu miegħu dik il-gameta l-bajda jew l-isperma tiġi kristallizzata fil-ħin u wieħed under storage ikun jista' juża aktar tard. L-esperjenza tagħna fl-IVF bifriżar ta' gameti turi li r-rata ta' suċċess bi gameti li huma friżati hija tajba ħafna. Spjega li l-ifriżar tal-bajt u l-isperma jibqgħu friżati saneta li jiġi offrut l-IVF f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari għal Riformi Rebecca Buttigieg qalet li din l-estensjoni se tagħti l-għażla lil koppji li jixtiequ li jkollhom it-tfal aktar tard. Saħqet li l-ippjanar għandu jsir b'maturità u mhux b'kapriċċ b'ġidja kontra ħin. Din huwa dritt ġid li qed noffru lill-familja li xtalhom il-ġurnata, ix-xjenza diġà tina din il-possibilità, però sal-lum dawk il-persuni li sew jaffordjawha setgħu jagħmluha b'mod privat. Illum bħala gvern nagħtu sinjal li x-xjenza hija available mela għandu ikollna wkoll dan is-servizz li jiġi provdut mis-servizzi tas-saħħa nazzjonali. Temmet li din se tagħti assigurazzjoni għażla li meta jiġu biex ikollhom it-tfal ikollhom il-faċilità li jużaw il-mezzi teknoloġiċi biex ikunu jistgħu jkollhom familja tagħhom.